Il-Pulizija għandha f'idejha kopja ta' rapport tal-inkjesta li kellha lan li tikxef jekk l-ex-Chief of Staff ta' Joseph Muscat Xembri kien xirċieva 100,000 euro minn Brian Tonna ta' Nexia BT fi flus maħmuġin minn fuq l-iskema tal-beħ tal-passaporti. Wara l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg ċaħdet it-talba tal-ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li talab l-inkjesta f'April tal-2017 biex kollu kopja ta' rapport. Issa sar magħruf li l-Pulizija għandha f'idejha kopja tal-istess rapport. Dan jindika li l-Pulizija qed tarbel ir-rapport qabel ma tiddeċiedi jekk tuħux passi kontra l-ex Chief of Staff ta' Muscat. Wara li meta nkixfet it-transazzjoni ta' 100,000 euro bejn Tonna u Xembri, iż-żewġ irġiel kienu qalu li dan kien ħlas lura ta' flus li nataw bħala self minn Xembri lid-direttur ta' Nexia BT. Rapport tal-FIU li kien ġie żvelat fil-medja ftit tal-jiem wara kien wera li dan ma kienx minnu u kixef ukoll qatt ta' transazzjonijiet minn klijenti Russi lil Brian Tonna f'kont fil-Bank Pilatus. Jiem biss wara saru żewġ pagamenti ta' 50,000 euro kull wieħed f'kont ta' Xembri fl-istess bank li eventwalment inalaq mill-Bank Ċentrali Ewropew f'Novembru tal-2018 wara li kien sar is-suġġett ta' att ta' investigazzjonijiet dwar frodi u ħasil ta' flus. Issa l-Pulizija qed tara x'azzjonijiet jistgħu jittieħdu dan kif il-Pulizija tibqa' fid-diskrezzjoni li tikkonsulta dwar ir-rapport mal-Avukat Ġenerali li minnaħa tagħha tista' tiddeċiedi li saħansitra ma tuħux passi jew li jkunu ppreżentati akkużi differenti minn dawk imsemmija fl-inkjesta u li s'issa għadhom mhux magħrufa. Il-liġijiet ta' pajjiżna jgħidu li dak kollu li joħroġ minn inkjesta maġisterjali u konfidenzjali tant li s-seduti jinstemaw bil-bibien magħluqa. Id-deċiżjoni finali dwar jekk l-inkjesta ssirx pubblika jew le ifidejn l-Avukat Ġenerali. Madankollu waħda mill-partijiet involuti tista' tmur il-qorti u titlob il-pubblikazzjoni. F'dan il-każ Simon Busuttil diġà wiegħed li jippubblika r-rapport la darba dan ikun fidejh.